it til f'bahar ċaq bil-vitma jkun Josef Grek ta' wieħed sena minn hal Balzan marruf bħala il-jojo. U għan stab mejet b'tir wieħed frasu li ma tirġi sparat minnaħa tal-ġemp tal-lemin rasu bil-balla ta', ta, ra bil ta kalibru zaħir toħroċ minnaħa l-ohra. Grek et jistenna sabiex jaddi ġuri akkużat beqtil ta' Patricia Tart il-instabet maqtula f'milibas b'tir frasa f'post imwarrab f'taqari fi frar tal-2004. Kienu għal-ħabta ta' tlieta tal-4 fil-ħodu xin kacċatur il-li kien miexifu fuq il-blad fil-nħawi ta' għalet Marku fit-triq il-kosta f'Baharicċa il-li raġel rasu l-isfel fadira dem. Maħsut huwa mar lasa tan naxar u informa l-Pulizija iljem raġel nofsu Nezza wiċċu l-isfel mejjed fuq blat Minnu fih fuq post marru l ta' tad-Distrett immexxija mill-Ispettur Jonathan Ramsey u l-iskwadra ta' l-omicidji imexxija mill-kap ta' taqsima l-Ispettur Kitarno. Arno. Min tarif li kisab One News minn fuq post jirriżulta li ftit il-bot mill-katavru instab par zarbun tal-vitma il-polizija timxi ma' teorija il-li Grek safa aggredit f'post ieħor bl-aggressuri tiegħu tux it tir fatali f'dan il-post u wara jieħduh mejet f'baħar Danek Dana kif il-kalzetti li kien libes il-vitma kienu notfa, fil-waqt li fl-akwati ma nstabet ebda vettura tal-vitma u il-balla, kif ikkonferma l-assistent kummissarju Pier Kalleja waqt Crime Conference l-erba fil-axija fil-depo. Pero ma il xtipi, għal-raġuni il-balla għada maġiġ rikoperata. Josef Grek instab maqtul fl-istess post li instab il-katavru ta' l-avokat Margaret Mifsud. Il-Magistrat Mirjam Heyman ġiet informata b'dan il u ħatret diversi esperti sabiex jassistuha. Kienu għal-ħabta ta' s-seban sin kwarta fil-ħodu xkien il-katavru t-tieħed minn fuq post lejn il-kamra mortuarja ta' Mater Dei fejn saret autopsja.